Sfortunatament il-persuna li ntlaqtet mill-vettura ġiet ċertifikata mejta mill-tobba tal-emerġenza. Traċedja f'San Pawl il-Baħar wara li raġel ta' 90 sena tilef ħajtu kif intlaqat minn vettura f'San Pawl il-Baħar stess. Il-każ seħħ għal-ħabta ta' 27 tal-ħadd wara nofsinhar fi triq San Pawl il-Baħar meta għal xi raġuni il-vittma ntlaqat minn vettura li kienet tinstaq minn raġel ta' 47 sena mill-Ħamrun. Fil-post ġie msejjaħ minnu fih tim mediku tal-ambulanzi li pruvaw jagħtu l-ewwel għajnuna lill-anzjan madankollu sfortunatament ir-raġel ġie ċertifikat mejjed fil-post. Ftit tal-ħin wara ġew msejjaħ wkoll uffiċjali tal-pulizija li għalqu triqa traffiku fil-waqt li żammew lil Ħamrunis sabiex jgħinflu investigazzjoni. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Charmaine Gallia li ħatret inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet mill-pulizija għadhom għaddejjin. Din kienet it-tielet ħajja li spiċċat maħtufa fit-toroq Maltin matul din is-sena s'issa. Bit-tliet vittmi ikunu il-koll imtajrin minn vettura.